Kumpaniji li operaw li scooters għandhom responsabilità kbira sabiex jipprovdu l-infrastruttura adegwata, jidukaw lil klijenti tagħhom rigward is-sigurtà fit-toroq u fl-aħħar mill-aħħar jgħinu jikkontrollaw il-kaos. Sostnit dan, il-President Emeritus Marie-Louise Colero Preca f'artiklu miktub fil-ħarġa tat-Times tal-ġimgħa fejn insistiet li qed issiba frustranti għall-aħħar li hemm dak li sejħet istess bħala vakum fejn jidħol ippjanar. Hija sostniet li hemm bżonn konsultazzjoni dwar dan il-qasam kif apparti li hija kruċjali f'demokrazija li suppost taħdem. Konsultazzjoni tajn biex teduka lil pubbliku fil-waqt li toħloq ambjent sigur għaċ-ċittadini. Marie-Louise Colero Preca insistiet dwar il-bżonn li tinħoloq bidla fil-kultura tagħna u qalet illi bħala pajjiż ma rridux inħallu xi ħaġa li suppost tkun ta' benefiċċju tinbidel f'periklu maġġuri għaċ-ċittadini. Il-Partit Nazzjonalista ilu għal dawn l-aħħar ġimgħat jappella biex minn mezz ta' trasport tas-sew konvenjenti l-scooters ma jinbidlux f'simbolu ta' abbuż u periklu. U diġà tħabbar li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed inidi proċess ta' konsultazzjoni dwar l-użu tal-scooters fil-waqt li poġġa pressjoni fuq il-Gvern tal-Labor sabiex jiġu introdotti regoli aktar ċari u jkun hemm infurzar għas-sigurtà taċ-ċittadini. Partit Nazzjonalista sostna li l-Gvern għandu jniedi minnu fih kampanja edukattiva brabta ma' dan kollu kif apparti l-abbuż fit-toroq tagħna l-inċidenti ta' traffiku relatati ma' dawn l-scooters qed jiżdiedu, sfortunatament inkluż dawk fatali. Intant, fl-artiklu tagħha Marie-Louise Colero Preca sostniet li l-wasla tal-scooters bħal donnu ħażdet lill-Gvern u żieda qawwija fil-popolarità tagħhom qed juri innuqqas kbir ta' pjanar illi bih ġew introdotti f'pajjiżna.